Appoġġ sħiħ mill-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-immigrazzjoni għat-talbiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija brabta mal-isfida tal-immigrazzjoni u l-effetti tagħha fuq pajjiżna. Waqt li għamet luba b'urġenza minn Adrian Delija, il-Kummissarju Johansson esprimiet il-qbil tagħha dwar il-proposti tal-kap tal-Oppożizzjoni, jiġifieri il-bżonn ta' proċess veloċi fejn tidħol ir-ripatrijazzjoni ta' immigranti li m'għandhomx dritt għall-ażil. Adrian Delija enfasizza l-fatt li għandhom jintbagħtu lura minnu fih persuni li ma ħaqhomx ażil f'pajjiżna u l-kumplament jitqasmu f'pajjiżi Ewropej. F'telefonata mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-immigrazzjoni kommetit ruħha li taħdem bis-sħiħ fih dan il-Kummissjoni sabiex jiġi stabbilit kemm jista' jkun malajr dan il-proċess. Johansson qablet ukoll mal-bżonn immedjat li jinħoloq proċess fejn l-istati membri kollha jġorru parti mill-peace billi jieħdu f'pajjiżhom immigranti li jaslu Malta u l-Italja. Adrian Delija jisħaq li aħna ma nistgħux inġorru weħidna dan il-peace. Il-proċess ta' rilokazzjoni li tkun wieħed skiet sabiex iħaffef il-pressjoni minn fuq pajjiżi bħal Malta. Tul din it-teleconference li kienet faċilitata mill-MP Roberta Mezzola, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif Malta għandha densità qawwija f'dik li popolazzjoni u ċ-ċentri ta' akkoljenza għal dawn l-immigranti diġà jinsabu mimlijin sax-xifer u ma jfilħux għal aktar persuni. U saħaq li jekk pajjiżna mhux se jsib is-sostenn meħtieġ mill-Unjoni Ewropea, Malta se jkollha fuq ħoġora kriżi umanitarja. Adrian Delija tkellem ma' Ilva Johansson dwar it-talbiet li kien għamel hu stess f'Awwissu tas-sena li għaddiet lil Joseph Daul, dak iż-żmien President tal-PPE. Talbiet li hu reġa' ressaq lil Donald Tusk aktar kmieni din il-ġimgħa. Dan jixed l-impenn tal-Oppożizzjoni li filwaqt li tħares il-ħajjiet tpoġġi fuq quddiem il-bżonnijiet ta' pajjiż li qed jiffaċċja sfidi kbar f'dan il-qasam.